Maja. Aw. Ma nafx jekk tgħidx każ. Imma l-espert li beda jitkellem dwar l-ACs semma ħafna l-heat pump. Istra dik il-kelma l-ħin kollu nismagħha apparentament hawn xi grants ukoll biex twaħħal waħda. Mela Merylose hemm ir-regolatur għas-servizzi tal-enerġija u l-ilma għandhom grants differenti fuq solar water heaters u kif ukoll fuq il-heat pumps. Però tista' tispjegawlna ftit dawn il-grants u d-differenzi bejniethom. Mela bħalissa r-regolatur qed jamministra tliet skemi differenti ta' solar water heaters u heat pumps. Ovvjament, min ħajapplika l-solar water heater irid ikollu aċċess għall-bejt. Min-naħa l-oħra l-heat pumps m'hemmx għalfejn dak l-aċċess għall-bejt, jiġifieri ovvjament wieħed jrid jara xi spazju għandu u għaliex jista' japplika. Mela bħala solar water heater l-effiċjenza tiegħu hija waħda kbira fil-fatt sa 80% tal-azzjazzjoni tax-xemx tinbidel f'enerġija biex jissaħħan il-misħun ġewwa t-tank tas-solar water heater. Mill-banda l-oħra, il-heat pump ukoll huwa effiċjenti, speċjalment meta paragunat ma' geyser tradizzjonali dak tal-elettriku. Bħala solar water heaters il-grants li qed jamministra bħalissa r-regolatur huma tnejn u dawn huma għandek jekk inti tixtieq tagħmel tank tal-istejla stil li jiġi kopert b'10 snin garanzija hemmhekk għandek grant ta' 75% sa massimu ta' 1400 euro. Mill-banda l-oħra, jekk xi ħadd jixtieq jagħmel solar water heater li din id-darba mhuwiex tal-istejla stil, imma xorta għandek garanzija din id-darba ta' 5 snin imma anqas minn 10 snin, hemmhekk tista' tieħu wkoll grant ta' 50% sa massimu ta' 700 euro. Bħalmadna jekk xi ħadd m'għandux spazju u jixtieq li japplika għal heat pump water heater, hemmhekk ukoll hemm grant. Grant ta' 1000 euro, 50% tal-ispejjeż eligibbli jiġifieri dak li jkunu kun jista' japplika għalihom.